gvern joħloq ix-xogħol, iżda l-gvern irid jara li jkun hemm il-kundizzjonijiet kollha li hemm bżonn sabiex is-settur privat joħloq ix-xogħol. U dak għalina huwa wieħed mill-aktar dmirijiet importanti tagħna bħala moviment tax-xogħol. F'dawn l-aħħar 10 xhur, il-Malta Enterprise irnexxiela ta' prova biżejjed proġetti li permezz tagħhom ħajkunu qegħdin jinħolqu 2600 impjieg ġdid. L-aħħar 10 xhur biss ġew approvati 36 investiment barrani ġdid, 50 investiment lokali ġdid u 31 espansjoni ta' investimenti oħra li diġà jinsabu għaw Malta. Jiġifieri f'għaxar xhur sar xogħol biex inħolqu postijiet tax-xogħol ġodda aktar milli kien sar fis-seba' snin ta' qabel. Dawn is-sinjali pożittivi huma parti mill-kredenzjali tal-moviment fejn in-nies tan-negozju qegħdin jitħallew jimirħu. Riżultati li l-kap tal-Oppożizzjoni mhux tal-li mhuwiex qed jilqa' iżda li ma jridx jaċċetta. U għaliex dan li qegħdin joffrulhom huwa xogħol prekarju. Jiġifieri inti qed tgħid lil Playmobil xogħol prekarju. Qed tgħid lill-investituri l-kbar illi ħolqu tant xogħol f'pajjiżna f'tant snin qed jagħtu postijiet tax-xogħol li mhumiex tajbin. U hawnhekk tidher li fil-verità l-Oppożizzjoni m'għandix pjan ħlief li tkun negattiva. Joseph Muscat sostna wkoll li kienu bost ta' investituri li ġew mejjuna permezz tar-roħs fit-tariffi tal-MEPA. Il-Prim Ministru semma l-inizjattiva ta' Child Care Centers bla ħlas fejn stqar li kważi Child Care Centers kollha tal-pajjiż daħlu fil-programm tal-Gvern. Minn din l-inizjattiva se jibbenefikaw mhux biss dawk li joħorġu jaħdmu iżda anke l-ġenituri li jkomplu jistudjaw. Dwar l-istipendju Joseph Muscat qal li l-gvern mhux biss ser ikun qed jagħti l-istipendju lil min ser jirrepeti fil-Junior College u l-MCAST iżda ser jagħti wkoll stipendju lil dawk li jirrepetu sena fl-università. Imma ħa nagħtuha wkoll lil madwar 200 student tal-università li ħajirrepetu sena fl-università. Il-Prim Ministru referra wkoll għall-injezzjoni ekonomika li qiegħda tingħata lil Għawdex. Fejn grazzi għall-inizjattivi tal-Gvern din ix-xitwa, rekord assolut ta' nies żaru l-gżira Għawdxija tul ix-xhur xitwin. Hemmhekk meta jkellmuni s-sidien tal-lukandi, meta jkellmuna s-sidien tar-restoranti, meta jkellmu lili lill-Anton Refalo lil kull min huwa responsabbli minn dan il-qasam, il-kuntentizza tagħna mhijiex għax kienu mimlijin, mhijiex għax daret ir-rota. Imma għax kienu mimlijin u għax ir-restorants kienu full up fi żmien meta s-soltu ikunu vojta. Fl-aħħar nett il-Prim Ministru saħaq li l-Gvern huwa affukat u li jaf fejn irid jasal. Gvern li meta iwiegħed iwettaq, gvern li jaf u jħoss il-pols tal-poplu, li nafu li maħniex perfetti, imma li l-poplu jaf ukoll min-naħa l-oħra, illi dan huwa gvern illi għandu enerġija bl-qis, għandu enerġija ġdida li permezz tagħha qiegħed idakkar lill-kumplament tas-soċjetà.